Nilgħukom lura l-programm tagħna fuq Netto kif għadnilkom diġà tema ta' din il-ġimgħa hija, skużawni, huwa l-YMCA miegħi għandi lil-kajli u l-lent. Għandi bżonn nibda nikteb l-ismijiet għaliex ġurnata tibda filli Alfredo, filli Antwan, filli Lea u filli Tony. Allura kif intom l-għonet? Grazzi ħafna tal-lina għattu mara, ovvjament l-YMCA li jagħmel ħafna xogħol siwi għal-nies li huma mingħajr daru ġvera. Nibdew billi nagħmlu daqsxejn introduzzjoni żgħira. Hemm dak li seħħ il-care program. X'inhu huwa l-care program? X'inhu l-iskop tiegħu, l-irwol tiegħu? Mela, il-care program huwa sax minnu nifsu jismu program li jieħu bejn 6 xhur massimu sa 18-il xahar fejn il-persuna li tkun qiegħda tgħix fix-shelter flimkien ma' persuna mill-istaff tkun qiegħda taħdem biex il-persuna terġa' tiġi lura fuq saqajja. Flimkien joħolqu aħna ngħidulhom long term goals biex naslu għal fejn jixtiequ jkunu naslu fl-aħħar mill-aħħar. Minn hemm dak li ngħidulu l-care plan, ġifieri joħolqu il-care plan. Mela, il-care plan jiġi segwit imbagħad xahar b'xahar b'short term goals fejn ir-resident il taħdem fi short term goals ħalli nitlaħħar mill-aħħar naslu għal long term goals. Dak huma il-case reviews ngħidulhom u hemmhekk aħna nsaqsu anke l-social workers jkunu jattendu għalihom biex flimkien bħala team nkunu nistgħu nissapportjaw lir-residenti l-iktar mod tajjeb ejja ngħidu hekk. Għaliex ovvjament naħseb jiena ovvjament jiena espert f'dan il-field m'iniex, imma naħseb kwalunkwe ħaġa fil-ħajja jekk taqbad u tagħti kollox dak li jkun mingħajr ma jista' tieħi inċentiva biex jaħdem għaliha. Tkun diffiċli. Ma tantx kun qed tgħin u dak li jkun jiġi fuq saqajh, tkun qed dejjem qed titalmu jkun dipendenti fuq ħadd ieħor. U aħna dik li ma rridux li jkunu dipendenti fuqna. Anzi aħna fl-aħħar mill-aħħar irridhom li jiġu indipendenti, kapaċi jgħixu fis-soċjetà mingħajr l-intħil tagħna bażikament. Kif jiġi maqsum dal-programm ġifi x'inhu ma' l-istadji differenti? Bħala stadji seba' minnha lija bieħu ieħor. L-ewwel suppostan anki xi stampa fejn ħatejna naqra iktar. Meħek nistgħu ntellgħu l-istampa tal-istadji differenti li għandna f'dan il-programm nkun nistgħu nużawha bħala ejda hawnhekk għandek. Eżatt, l-ewwel żewġ stadji ħankunu qegħdin nifokaw iktar fuq il-persuna nsiru nafu l-persuna, ġifieri bħala l-ewwel impressjoni u familjarità mal-persuna. Li jmiss hemmhekk fejn il-persuna ħajibda jissettilja iktar u ħajibda joħroġ iktar bħala l-individwu. U ħanaħdmu hemmhekk miegħu fuq il-problemi individwali as such. X'wasluh biex jgħad din is-sitwazzjoni. Eżatt. Minn hemmhekk f'din meta toħroġ l-individwalità ħajibdew joħorġu li xuż as such u ħanaraw x'actions ħanieħdu fuqhom. Minn hemmhekk ħajkun hemm il-progress u fl-aħħar mill-aħħar ħanimxu għal moving on, ġifieri huma li jkunu ħarġu nerġgħu lura fis-soċjetà. So, ġifieri matul dan il-perjodu intom flimkien ma' esperti differenti tkun qegħdin tagħtuhom l-skills li kollhom bżonn biex ikunu jistgħu to cope with everyday life challenges. Fejn jinkludu life skills in ġenerali, it could be minn hygiene, għal cooking skills, budgeting skills, ġifieri kif ħatqassam il-flus, jinkludu varjetà, jiddependi skont il-persuna mbagħad. Nistgħu nsemmu xi eżempji ta' ħidmiet li saru mal-klijenti? Ma' residenti? Ikonna ħana, ikon hemm jiġu minn diversi problemi ngħidu hekk. Pereżempju jkun hemm ixu familjari fejn kollok pereżempju l-om qed tgħix mal-iben u l-familja tal-iben. Ikun hemm ixu familjari u l-om ikollha tispiċċa toħroġ barra mid-dar. U hemmhekk tiġi tipo qishek lampa stampa m'għandekx fejn tgħix. U minn hemmhekk kellna każ li aħna offrejnila post fejn toqgħod sakemm mi reġgħet issettiljat din persuna kienet taħdem ukoll, ġifieri kellha dik vantaġġ għalija għax f'dak fi żmien li kienet magħna leħed baqgħet taħdem, leħed ġemmat, u mbagħad bdejna ngħinuha nerġgħu forsi tpittax post biex tikri li huwa within her budget. Xorta rridu nibqgħu kemm tista' taffordja fl-aħħar mill-aħħar. Ġifier waqt dan il-programm ikun qiegħed isir anke ta' money budgeting u dawn l-affarijiet. Il-bieraħ Anthony semma li tibqgħu f'ħidma mal-klijent, mar-residenti, kif ikun tlaq mill-programm?
Vivian Kawara li kunta fil-program, xorta tibqgħu kuntatt. Tistgħu tellaborawna iktar fuq din il-parti. Infatti, dak huwa parti minn dawk l-stages li il-persuni li qegħdin jarawna barra raw fuq il-set tat-televiżjoni tagħhom. Jiġifieri meta naslu illi l-persuna tkun ħadmet fuq il-sitwazzjoni li ġali tassir bla dar, aħna nagħmlu dik li nisejħula d-disengagement process. Fejn inti l-persuna ħajibda jisu jaqdef aktar għar-rasu, ħajibda jipprepara lilu n-nifsu jew lilha n-nifisha biex toħroġ hemm barra ssir aktar indipendenti. L-istaff tagħna jibqa' issegwi lil daw il-klijenti, jiġifieri mhux biss meta jkunu qegħdin magħna, però wkoll meta jkunu telqu minn magħna. Il-bieraħ semmejt il-YPOS, ma nafx jekk semminix il-kelma YPOS, naf li semmejna support group, aħna nsejħulu YPOS għalfej YPOS, Y għaliex YMCA u POS għaliex jisu bħal meta UPOS tieqaf u ħadd irrifletti inti fejn inti qiegħed, inti x'inti tagħmel. Fatti tak minni l-luf fil-program kena sezzjoni ma l-ħabib tana l-Fred Difeza u jisemmi l-importanti għafra drabi il-challenges tal-ħajja, il-difikultajiet tal-ħajja ġalunna nibqaw newdinu fuq il-passat, jow iktarar, mux iktarar, t-nejnu għandhom il-zvantaġġi tagħhom, illi tinkwieta too much fuq il-futur, illi inti dejjem tajta x'ma nafx kif ħanlasħar, ma nafx kif ħadan, u jisemmi diversi eżerċizzji kif wieħed jista' jerġa' jiġi lura għal the present, għal now, għalix kull mandek inti fil-fatti huwa issa li veri. U l-azzjonijiet u deċiżjoni tieħu issa li ħadd affettwa l-qudiem. Però li toħodha issa. Infatti li kont se nsemmi wkoll nintaqgħu ma' ħafna il-klijenti tagħna jgħaddu minn ħafna ansjetà forsi biex norbota ma' din li semmejt inti. Meta inti qed taħseb fil-passat jew inkella taħseb fil-futur, hemmhekk ħadd toħloq ċertu ansjetà li m'għandekx tambija. Xinu l-irwol tal-volontiera ġewwa d-dar Niki Cassar? Mela, il-YMCA tieħu sem fi proġett li jismu Civic Service Project. Dan huwa programm li huwa offert lin-nies li studenti iktar minn xejn li huma parti mill-Ewropa u li jkunu gradwaw f'any area, ġifieri m'hemmx specific area. Daw tuhom l-opportunità biex jesperjenzaw xogħol iktar barra mill-pajjiżi fejn ikunu jgħixu. Issa aħna bħala YMCA kellna daw l-aħħar sena kellna erba' studenti li Franċiżi li kienu qegħdin jgħinuna biex id-daily running ġifieri l-affarijiet li jiġu matul il-ġurnata fix-shelter. Daw ġew minn areas differenti fejn kellna backgrounds fliġi. Psychology, kena social worker, kena nurse ukoll, li taw l-input fi daily running, kif ukoll taw l-input skont dak li kunu ma studjaw, finna fejt ħol liġi, per eżempju, seta jgħina dak il-mod ukoll, ġifi, from both worlds, jisak ħadu xaħġa u ma uħadna xaħġa ħana ukoll. Meta semmejt il-shelter, x'tip ta' attivitajiet jisiru ġewwa shelter? Fil-xelter jkun hemm diversi attivitajiet. Per eżempju, dal-aħħar kellna ħafna kumpaniji li jagħmlu kuntatt magħna li jkunu jridu jgħinuna f'diversi modi. Per eżempju, kellna kumpaniji li jridu jgħinuna fuq naħa tal-infrastruttura tax-xelter, ġifieri fejn ġew forsi jgħinuna nbajdu areas jew xtraw xi affarijiet użejjinna kamra. Kien hemm min offra pereżempju li jiġi u jsajjar fejn ħolqu attività residenti għamlu lejla li sajrulhom tri kors mil u għadu flimkien kien hemm is-sens ta' komunità fl-aħħar mill-aħħar. U mbagħad hemm attivitajiet oħra li noħorġu anki barra mix-shelter, fuq television qegħdin naraw xi attivitajiet flimkien ma' l-volontiera wkoll biex jgħinuna ntellgħuhom dawn l-attivitajiet. Per eżempju, hawnhekk fejn kien hemm qegħdin jibnu jirranġawna per eżempju parti mill-kmamar tax-shelter. Per eżempju, hawnhekk fejn konna qegħdin nagħmlu tinda biex tintuża għal barra biex nużaw l-yard, għax għandna yard u ġinien kbir dan il-bibta barra. Biex persuna jkun jista' jagħti kontribut lejn il-YMCA. X'huma l-proċedura ġifieri x'wieħed irid jagħmel minn irid ikkuntattja?
Jistgħu jsibuna permezz tal-Facebook, għaliex għandna kemm Facebook page kif ukoll Facebook group. Kemm jiktbu YMCA Valletta jew inkella YMCA Homeless u jitla l-group u l-page tagħna. Ma nħarsux minn naħa tagħna l-birax semmejt il-Youth Empowerment Program jiena. Ma nħarsux lejn xi tip ta' edukazzjoni, ġifieri kulħadd għandu talent, kulħadd għandu xi joffri. Sempliċement kemm jibatulna messaġġ imbagħad minħa tagħna l-persuna li anke ħajkun magħna l-ħamis biex ikellemna fuq dan il-programm, jikkuntattjhom u minn hemmhekk aħna nintaqgħu magħhom u naraw fiex jistgħu jgħinuna. Ħafna drabi l-għajnuna dvarja, jiġifieri mhijiex biss fid-dar residenzjali tal-homeless, però wkoll hija il-head office, wkoll hija f'attivitajiet li jkollna barra mill-premises tagħna. Jiġifieri hemm ħafna modi u ħafna tipi ta' għajnuna li jkollna bżonn. L-istaff ta' YMCA, milli ma' sort of hurdles irid jgħaddi biex x'tip ta' training ikun hemm, you know, x'tip ta' tagħlim, il-level tal-istaff nibqa' għal dat-tip ta' xogħol ma jiġi jkun mhux xogħol tad-dilettanti, dan huwa xogħol li jirrikjedi ċertu livell ta' professjonalità. Eżatt, bħala staff aħna niffukaw ħafna fuq training. Per eżempju, issa dal-waqt ħanibdew naħdmu fuq it-think days li huma tliet ijiem li huma tliet ijiem fejn il-resident, il-staff, sorry, nkunu qegħdin niddiskutu xi affarijiet li jkun hemm bżonn, ġri xi ħaġa li huma jitolbuna biex aħna niddiskutu, ġilli nkunu anki nistiddu speakers minn barra biex ituna dan it-training. Jeżistu kollha peress li l-YMCA tagħmel parti minn YMCA ta' barra wkoll, akkonhom l-opportunità li mmorru nieħdu training barra minn xtutna. Per eżempju, jiena sena l-oħra tlejt iż-Żvizzera fejn ħadt training fuq mental health, ġifieri fuq is-saħħa mentali. Hija pjuttost proġett ġdid tal-YMCA ġo Malta, però hija parti mill-programm li ħanagħmlu din is-sena fejn nippruvaw noħolqu ftit awareness ukoll fuq saħħa mentali. Mela aħna naraw dan il-feature. Eżatt, daħadna s-sena l-oħra ħadna sehem fil-World Mental Health Day 10th October. Dan huwa proġett minnaħa tal-YMCA tal-Ingilterra li jismu I Am Whole Campaign, li bażikament qiegħed hemmhekk biex joħloq awareness fuq mental health u fuq l-importanza li tfittex l-għajnuna jekk inti taħseb li jkollok bżonn, ġifier l-importanza li tfittex l-għajnuna biex inti tibqa' bħala ħol, bħala persuna sħiħa minnek innifsek. U fi kumbinazzjoni anke l-fatt li għandha dan is-suġġett wara r-rebħa ta' Krista Menar is-sitt li għadda tabu, kemm qisu l-affarijiet qegħdin jiġu flimkien għaliex anke fil-fatti aħna konna ddedikajna l-ewwel ġimgħa għas-saħħa mentali fuq dan il-programm. U kemm fil-fatt m'għandekx tħares lejn is-saħħa mentali bħala bit-titli jew b'xi isem jew xi ħaġa jew oħra, imma li inti bħal meta jkollok riħ, bħal meta jkollok diabete, bħal meta jkollu kolunkwe kundizzjoni, huwa tajjeb li jekk inti taħseb li għandek suspett li dbagħti xi ftit minn saħħa mentali anke billi tmur tagħmel appuntament darba u tuħu assessment ma fija assolutament xej ħażin, kważi hija bħal meta tmur tagħmel kwalunkwe check-up ieħor. Serħan il-moħħ fl-aħħar mill-aħħar. Minn fil-ħajja professjonali tiegħi insibha utili ħafna li darba kultant imur nagħmel session jew tnejn ma' psikologu għaliex insib illi kultant tkun qbad vizzju, tkun qbad mod ta' ħsieb, mod ta' kif tħares lejn il-ħajja li jkun qed jillimita is-suċċess li jista' jkollok fil-ħajja tiegħek. Issa aħna wkoll fix-shelter parti mill-programm, mill-care program ukoll, noffru lhom anki servizz ta' support sessions mill-psychotherapeutic counselor tagħna, ġifieri tista' tarahom kemm individwalment bħala persuna u tarahom anki fi gruppi f'sessions biex huma jkunu jistgħu jiddiskutu bejniethom toppi u affarijiet li jkunu in komuni ma' grupp sħiħ u naraw l-importanza ħafna tagħha li ngħidu hekk. Kont sensemm ukoll dan huwa servizz ġdid għal YMCA. Importanti li nsemmih biex anke n-nisem barra jkunu jafu illi dawk in-nies li jsibuha diffiċli
Illi kif semmejt inti tajjeb kert, jintaqgħu ma' psikologu jew inkella counselor jew terapista minħabba il-problema ta' flus għaliex ma jkollhomx biżejjed biex iħallsu. Il-YMCA flimkien mal-YWCA Malta qed noffru dan is-servizz b'xejn. Ġifri kemm iċemplu it-telefon tagħna jew inkella egħejna fiċċuna fuq Facebook u aħna nkunu nistgħu nagħmluha minn kuntatt ma terapista jew professjonista li jkun jista' joffri dan is-servizz b'xejn lilhom. Interessant ħafna, ovvjament allura issa nkellhom il-ġurnata m'għandekx skuża għaliex li darba kultant fittex lajnuna ta' psikologu fost il-ħafna għajnuniet oħrajn li wieħed jista' jsib. B'mod komdu l-fatt ġifi dan persuna jistaqbad jikkuntattja lilna u aħna nkunu nistgħu nadduh ma' terapista. Jesprimi x-xewqa li għandu li jixtieq jitkellem daqsxejn. X'inhu ma fost matul din is-sena 2018 fost xi proġetti interessanti jekk daqsxejn lill-YMCA qed iħares lihom għandna l-aħħar minuta u nofs flimkien. Waħda minnhom, ġifieri, hekk ħaġa li nistgħu niżvelaw hekk. Iviva mela. Ara prattikament il-YMCA għamilna qisu dal-aħħar forsi 4 xhur 5 xhur konna qegħdin naħdmu fuq manifesto. Illi pratikament qegħdin vera fl-aħħar sabiex noħorġu dan il-ktieb. Illi ittekiljajna fih 4 areas illi huma importanti li naraw li hemm bżonn għaw Malta li naħdmu aktar fuqhom, bħalmi għal mental health, bħalmu għal youth empowerment, bħalmu għal homelessness. Forsi xi ħaġa li forsi nagħmlu appell hemm barra lill-NGOs oħra li jaħdmu flimkien mal-homelessness, qed inħossu l-bżonn illi naraw illi ikun hemm grupp ta' nies fejn noħolqu platform, fejn noħolqu mejda, fejn fiha niddiskutu affarijiet importanti sabiex nagħtu aktar servizz aħjar lil dawn in-nies li jispiċċew bla dar. Għaliex hija xi ħaġa li nħossu li hija nieqsa ħafna. X'inhi hija waħda mill-iktar kaġunijiet li twassal persuna li Ara, aħna 2016 aħna konna ngħidu li l-YMCA toffri madwar 7,000 sodda f'sena. Din is-sena jienu kaj li konna qegħdin nikkalkulaw, mhux din is-sena, s-sena l-oħra qed nikkalkulaw illi kważi f'xar qed noffru madwar 850 sodda fix-xar. Jiġifieri każijiet aktar minn 7,000. Hija aktar qiegħda tiżdied. Qegħdin naraw illi apparti l-problema finanzjarja anke fejn jidħol il-kera, hija wkoll problemi familjari. Importanti li ngħidu anke illi qed nintaqgħu ma' ħafna każijiet illi ta' nies illi sempliċement għaliex ma jistgħux jaffordjaw illi joqogħdu f'appartament qed jispiċċaw joqogħdu f'garaxxijiet. Ġverija jew inkella fil-karozzi hija xi ħaġa ġdida li qegħdin nintaqgħu magħha wkoll dal-aħħar. Ekku. Jiena nirringrazzjakom ħafna talli kontu hekk, aħna ovvjament qed baqa' għandna għada u l-ħamis ukoll fejn komplu nifirxu fuq is-suġġett, ovvjament iktar minn is-suġġett l-NGO madwar il-YMCA. Ovvjament nirringrazzjakom talli qajtu l-istidina tagħna. Ħammorru għal waqfa qasira ta' reklami u aħbarijiet meta niġu lura t-telespettaturi x'kejknin tagħna tistgħu ċemplu lna fuq 5-2-1-0-2-0-5-2-1-0-2-0-8 ċemplu lna. Titilqunix.